Sal-bidu ta' Mejju li għadda s-sistema kienet li familji li jkollhom il-vouchers tal-benefiċċju tal-enerġija setgħu jużawh biex iħallsu l-kont tad-dawl u l-ilma, anki f'każ li kont kien jinqasam f'aktar minn pagament wieħed. Persuna li tkellmet magħna qaltilna li dan m'għadux possibbli u ritna notifika li rċeviet minn Alarms Limited li l-voucher ma jgħodx f'każ ta' part payment, jiġifieri li kont jinqasam f'aktar minn darba biex jitħallas. Jidher li din hija deċiżjoni li ttieħdet fl-aħħar ġimgħat mingħajr ma l-konsumaturi ġew informati, tant li r-raġuni għaliex mhux qed ikun aċċettat il-benefiċċju tal-enerġija ġiet miżjuda bil-kitba. Din il-mossa mistennija tolqot ħażin lill-familji li ma jkunux f'pożizzjoni li jħallsu l-kont tad-dawl u l-ilma kollu f'daqqa. Ċifri parlamentari juru li fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena inħarġu medja ta' 45 notifika kuljum lill-familji u stabilimenti li ma felħux iħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fl-istess perjodu kien hemm medja ta' aktar minn 2 sospensjonijiet kuljum tas-servizz tad-dawl u l-ilma fuq kontijiet domestiċi u kummerċjali.